L-2020 kienet l-aktar sena illi fija Business First żammet kuntatt mal-klijenti tagħha. Dan kważi laħaq il-160,000 klient, jiġifieri aktar minn 3,000 klient fil-ġimgħa, u żieda ta' 367% u 427% fuq l-2019 u l-2018 rispettivament. Business First hija inizjattiva ta' Malta Enterprise u l-Kamra tan-Negozji Żaru Medji li toffri s-servizzi kollha li għandu bżonn negozju taħt saqaf wieħed. Waqt żjara li għamlet il-Ministru għall-Intrapriża Mirjam Dalli fl-uffiċini ta' Business First, ħareġ ukoll li aktar minn 13,000 persuna fiżikament talbu xi servizz u daħlu 68,526 telefonata għall-għajnuna, partikolarment relatata mal-COVID-19. Il-Ministru Dalli spjegat li Malta Enterprise u l-Kamra tan-Negozji Żaru Medji se jibqgħu impenjati li joffru servizzi kruċjali għan-negozji minn post wieħed. Il-Ministru qalet li grazzi għal Malta Enterprise il-Gvern seta' jimplementa inċentivi illi jgħinu lin-negozji u l-ħaddiema li jaħdmu għal rashom. Is-suppliment tal-paga waħdu salva mit-telf impjieg u l-Gvern nida skema riveduta ta' din għal din is-sena. Il-Kap Eżekuttiv ta' Malta Enterprise Gert Farrugia qal li l-Aġenzija mmexxija minnu se tibqa' tagħti l-appoġġ meħtieġ lill-intrapriżi kollha u hija kommessa li l-irkupru tal-pajjiż mill-pandemija ikun effettiv fuq il-komunità tan-negozju. Il-Kap Eżekuttiv ta' Business First, Marika Tonna, spjegat li l-operat għaddej b'mod normali u ħeġġet lil kull min interessat jiftaħ negozju biex jitlob il-gwida ta' Business First.